Malta għatma waqfet ti l-paċi dan saħqitu l-eċelenza taħħa Mirjam Spiteri de Bono. ewwel diskors taħħa waqti ċerimunja li fija natat il-ħatra pala l-ħdax il president ta' Republika ta' Malta. f pożittiv pozitif fejn saħet li ħat u xejn mu min Malta. L-om li taħt na jisima. Il-president Spiteri de Bono għalet li għal-kem tiderħol man beda, pa jizna qalbu u jibqa jidġili tal paċi Ispegat li reċentament fil-fora internazjonali Malta komplit bil-ħidma Favur il paċi u kontra il-ħruxija tal-gwerer. fil ta' unik fakretu kol fil-dizgrazzja ta' ċernobil diversi snin ilu. Il-gwerer u l-konflitti armati muġbis jaqrdu l-lumanita. L-armamenti u l-inġenji tal-gwerra jinnitzu u jirridu kol il-pjaneta. naħseb minu tal-etatijiej. Kol jiftakar ta' ċernobil u li jatem anke effetti taħħa. Fid-diskors <messiz> taħħal, l-President Spiteri Debono t-kelmetu kol dwar il-barranin li ġew f'pajizna biex jisibu <messiz> refugġu. Isaħqet li yes. l-dawni n-nis għanna n-integrawum u fl-ħar min l-ħar ikunu parti minn ħajjitna. Zidet li jemżon li b konxju it-fall maltin u għawċin in-nislu fijom li għal-pajizom. Dan biex b-mod ikollhom apprezzament li jini il kultura u l-istoria rikka għal identità bħala nazzjon. Saħqet li l-edukazzjoni iċċavetta biex nrawmu l izzazah għal-politika maltija biex ikunu kapaċi għanalizzaw il-situazzjoniet li jisiburuħom fijom u jaslu għal deċiżjonijiet tajbin, mux biss li jom infusom imma u koll għal-ġitta oħrajn ohrajn nibdew Minna ta' tenera, fi djar, fl tal tal familja u ta' nannit. ndahlu fi jom lan, illi dak li jamlu, dejjem jamlu xsewa u għas Il-president saħet u dwar l-sfida l-impoġu s-saha mentali tal-poplu fuq u d-dim u neqirdu il-preġudizzji dwar. Rimarkat li l-governanza tajba ikunċet li mandu jitwarrabqat u rakomandazzjoniet li johorġu mill-inkjesti pubbliċi johorġu minn fostna. Tkelmet u dwar il-rekwizita z-zewċ terzi ġifir il-qbil bejn iż żewġ naħat tal-kamra tal-deputati fil-ħatra tal-president u għalet li dan muxkil għanzi għodda li t l-mot ta' kif is-sir il-politika forma konstituzzjonali li daħlet minn gvern laburista immexxi mill prim ministru Robert Abela fl ta' erba' ilu. Ir-rekwiżiti ta' żewġ terzi mhumiex kiel. Nemmen li jiżbaljaw dawk fostna li jitbekkew meta l-Kostituzzjoni tagħna tirrikjedi approvazzjoni ta' żewġ terzi bil-Kamra. Il-rekwizit taż żewġ terzi huwa għodda li tinkoraġġixxi il consensus building illi tkompli tiżviluppa l-mod kif issir il-politika. promuovi it-ħaddim ta' dialogu tal-perswazzjoni tal-kompromess emma msejsa dejjem fuq il-komprensjoni tal-preokkupazzjonijiet ta' kull parti involuta fil-proċess. Il-President il u koll l-Aġent President Francis Zammid Demek u stqarret li isa' għanna nwittu wittu għal-aħda għada biex taħd muħħjar. Fl-ħar diskors taħħa, l-President Spiteri De Bono esprimit li l-Presidenza taħħa fil li ġejjin tkun marufa bħala l-Presidenza tan-nis u għan-nis. Bess man jimma naqtax għalbi waqqa sintom. Għalix nemmen li jahna bħala poplu għanna l-kwalit tajba laqal, l-impen, l-garbu, u għanna u koll imħabba l-ulidna għal għalu li illi tembu t biex nħol maltaħjar. mal-taħjar.